Ta' spiss narawhom jaħdmu flimkien fuq operazzjonijiet delikati u nhar is-sibt se narawhom jikkollaboraw b'atta noti ħelwin. Dan għaliex il-kapitali ta' pajjiżna se tiżewwa bl-isbaħ melodiji tal-Forzi Armati u l-Korp tal-Pulizija li l-banet tagħhom se jingħaqdu flimkien għal kunċert mużikali e kif se tingħalaq il-ġimgħa dedikata għas-servizz pubbliku. One News tkellem mas-surmas tal-banda tal-Korp tal-Pulizija Antni Kassar li qal kif il-mużiċisti qed jagħmlu qatt ta' sagrifiċċji sabiex ikollhom mużika ta' ċertu livell. Bħalissa qed nippreparaw l-ewwel waħda kunċert tal-ġimgħa taċ-ċivil mtella mill-OPM illi se jsir fit-28 ta' Settembru fil-Belt Valletta ħankunu aħna u l-banda tal-Forzi Armati flimkien ma' drill teams tal-Pulizija u tal-Armata. Dan il-kunċert se jibda b'marx minn quddiem il-Parlament sal-Pjazza San George fejn se jitkompla l-bqija tal-ispettaklu. Is-surmas tal-banda tal-Forzi Armati, Jonathan Borg, qal li din is-sena waqt il-kunċert se jkun hemm numru ta' affarijiet ġodda. Din is-sena l-ewwel darba jeħu semmu wkoll il-drill team tal-Forzi Armati ta' Malta li permezz tal-banda tkun iddoq marċ huma ħajamlu movimenti sinkronizzati mad-daq tal-marċ. Wara li jibda il-programm ukoll sezzjoni tad-drums tagħna ħajamlu movimenti ma' siltiet li aħna nkunu qegħdin indoqqu. Il-kunċert mistennija tigost lil dawk preżenti kollha kemm bil-livell għoli ta' mużika li se tindaq kif ukoll bil-varjetà e kif dawk li se jsegwu dan il-kunċert se jisimgħu siltiet ta' musicals bis-sem tal-kantanta Tiziana Calleja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.